B'investiment ta' €150,000 tnieda proġett ta' riċerka bijomedika fl-Università ta' Malta bl-isem ta' Minds, immirat biex jitrasforma l-kura u l-għarfien dwar il-kundizzjoni tal-Parkinson'S f'pajjiżna. Il-proġett ħabbar mis-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zopparditanti li ddeskrivih bħala pass strateġiku biex Malta tkun konformi mal-aqwa ċentri Ewropej fil-qasam mediku. Ir-riċerka għandha lan li tibni pedamenti sodi għal mediċini ġodda waqt li tkompli ssaħħaħ is-servizzi eżistenti offruti mill-Gvern bħal mediċini b'xejn u interventi speċjalizzati. Is-Segretarju Parlamentari enfasizza li l-proġett jindirizza r-realtà ta' madwar 3,000 persuna f'pajjiżna waqt li jara li titwettaq il-viżjoni nazzjonali fit-tul biex ix-xjenza u s-saħħa jsiru pilastri ewlenin fl-iżvilupp nazzjonali fil-kuntest tal-Viżjoni Malta 2050. Ta' spiss nitkellem kif ir-riċerka u l-innovazzjoni hija xprun fejn jidħol it-tkabbir ekonomiku għaliex tagħmel il-pajjiż tagħna aktar produttiv u effiċjenti. Imma ir-riċerka u l-innovazzjoni tagħmel anke d-differenza fil-ħajja tagħna ta' kuljum. U hawnhekk qed naraw kif dan il-proġett iddedikat fejn tidħol ir-riċerka f'qasam tant sensittiv li jolqot eluf ta' nies. Adrian Asa, deputat chairman tal-organizzazzjoni Step Up for Parkinson's, qasam l-esperjenza personali tiegħu u l-isfidi li jaffaċċjaw il-persuni li jgħixu b'din il-kundizzjoni. Irrimarka li minkejja l-istigma li xi kultant għadha teżisti, il-progress fir-riċerka u fit-teknoloġija qed iwassal għat-titjib reali fil-kwalità tal-ħajja. Il-professur Neville Vassallo li se jmexxi l-proġett enfasizza li riċerka bħal din hi kruċjali fl-iżvilupp ta' trattamenti personalizzati aktar effettivi għal pazjenti Maltin. It-tama hi li dan l-għarfien li se jkollna se jwassal il qudiem għal mediċini ġodda, trattament ġodda għal din il-kundizzjoni. Dan l-investiment jasal f'mument hekk kif id-dinja se tfakkar il-jum dinji tal-Parkinson's fit-tmiem il-ġimgħa.